Żewġ irġiel ġew ikkundannati 15-il xahar ħabs, sospiżi għal 3 snin u multa ta' 25 miljun euro bejniethom wara li nstabu ħatja li ma ħallsux dazju fuq konsenja ta' sigaretti. Marvin MacKay u Keith Attard ġew mixlija li bejn Marzu u Diċembru tal-2007 evadaw id-dazju tas-sisa fuq kwantità ta' sigaretti. F'dan il-każ kien hemm akkużat ukoll Carmel Attard li miet qabel ingħalqu l-proċeduri kriminali kontrih. Carmel Attard u Keith Attard ġew mixlija waħedhom li evadaw bejniethom biżjed minn 4 miljun u 100,000 euro f'dazju. Floti tas-sentenza l-maġistrat Ian Farrugia ordna li Keith Attard iħallas multa ta' aktar minn 13 miljun euro u Marvin MacKay iħallas multa ta' aktar minn 12 miljun euro. Huma ġew mitluba jħallsu terz mill-multa kull wieħed minnu fih bħala dejn ċivili lid-direttur ta' dwana. Marlon Baldacchino ta' 16-il sena li jgħod ħażabbar u żagħżugħ ta' 16-il sena minn Bormla inżammu arrestati wara ma mmettewx l-akkużi miġjuba kontrihom. Fosthom li serqu karozza li kellha l-pjanċi ta' reġistrazzjoni folozz u li saqu b'mod traskurat. Huma ġew arrestati l-ħadd filgħaxija wara li ppruvaw jaħarbu mill-pulizija b'karozza f'San Ġwan u baqgħu daħlin f'ħajt. Baldacchino kien akkużat li wettaq ħsara fil-proprjetà ta' ħaddieħor u li kkaġuna feriti serji fuq passiġġiera li kienet rikba miegħu minħabba sewqan traskurat. Kif spiċċat is-seduta Baldacchino ħebba l-ispettur tal-pulizija. Is-sitwazzjoni kkalmat wara ftit tal-ħin bl-akkużati jittieħdu lejn il-ħabs. Malcolm James Guilford ta' 25 sena miż-Żurrieq ingħata sentenza sospiża wara wieġeb ħati li seraq fuel minn pompa tal-petrol fil-Bla tal-Bajda għad-dannu tal-Aġenzija tal-Infurzar il-Leża. Fil-qorti ħareġ li l-akkużat li jaħdem mal-Leża mela l-karozza mutur u anke l-landa bil-fuel. Il-maġistrat Natasha Galja Xiberras ikkundannat li żagħżugħ li huwa riċediv f'18-il xahar ħabs sospiżi għal 3 snin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.